Il-Manosphere hija komunità online li tinkludi gruppi ta' rġiel li spiss jiddiskutu drittijiet, relazzjonijiet u l-irwol tal-irġiel fis-soċjetà b'mod radikali. Dan il-moviment li għandu influenza qawwija minn fora internazzjonali qed jiġbed l-attenzjoni anke f'pajjiżna minħabba l-kontenut spiss kontroversjali u l-influenza tiegħu fuq il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Xi ħaġa li hija komuni f'ħafna minn dawn l-online communities hija li ħafna irġiel iħossuhom left out mid-dinja tal-lum, left out mid-dinja fejn saret fajnihom ħafna iktar feminista, dinja fejn saret ħafna iktar liberali, ħafna iktar open-minded u ċertu irġiel hemmhekk iħossuhom threatened biha. Jekk inti tkun adolescenti, forsi qed tikber, qed tesperimenta, forsi qed tipprova issib relazzjoni. Ovvjament naf li inti mhux kull darba ħad tipprova jkollok relazzjoni, huwa faċli tirrikorri dawn l-online communities fejn inti ħassib li tajt ara hemm ħafna rġiel oħra bħali l-esperjenzawhom da mela mhux it-tort tiegħi, mela da t-tort tan-nisa. Fuq diversi pjattaformi soċjali qed jidher kontenut li jippromovi l-maskulinità tradizzjonali b'mod perikolus. Esperti jwissu li xi diskors minn dawn il-komunitajiet jista' jwassal għal żieda fl-aggressività kontra n-nisa. Mara trid you have to own her. Not only own her, trid tagħmel anke ċertu branding. Jiġifieri jien naf li dit tpinġi ismek fuq ċertu partijiet tagħha to show that you actually own this woman. Jiġifieri u li mara qiegħdem biex jew ikollha tfal tiegħek jew biex tuża. Jiġifieri hawnhekk missirijiet għandhom biċċa xogħol forsi ikbar mill-ommijiet. Ir-role model ta' raġel tajjeb, raġel li jaf jikkomunika, raġel li jaf ikollu relazzjonijiet soċjali u relazzjonijiet soċjali tajbin ta' fejn żewġ sessi ikunu kapaċi jitkellmu fl-imkien f'kultura mingħajr violenza, f'kultura mingħajr sess ikun dominanti fuq ieħor tkun xi ħaġa pożittiva. Il-psikologu Samut Hanwood saħaq fuq il-ħtieġa li dawn il-messaġġi li qed jinfluwenzaw lill-adolescenti jiġu indirizzati billi jinħolqu spazji ta' diskussjoni b'saħħitha sabiex ikun żgurat li żgħażagħ Maltin jikbru b'valuri ta' rispett u bilanċ.